F'qajr il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon, il-gazzetti kollha li ġew pubblikati għal-jum tal-ħamis ikkummentaw b'mod pożittiv għal miżuri li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela it-tlieta filgħaxija biex jgħin lin-negozji u lill-ħaddiema. L-editorjal tat-Times fisser ir-rispons tal-Gvern biex jilqa' l-impatt ekonomiku li tħalli l-pandemija COVID-19 bħala wieħed b'saħħtu. Il-Prim Ministru Robert Abela ddefinixxa dan l-aħħar pakkett fiskali bħala patt storiku li ntlaħaq mal-imsieħba soċjali. Din mhux esaġerazzjoni għaliex l-ebda amministrazzjoni sa minn żmien il-gwerra ma kellha tħabbat wiċċha ma' din l-isfida enormi, saħqet it-Times. It-Times irreferiet għal dak imsejjaħ mill-Prim Ministru bħala war chest li nbena mill-ġid li ħoloq dan il-Gvern tul is-snin u li issa il-pajjiż qed jiġi bżonnu minħabba l-pandemija. It-Times ikkummentat anki b'mod pożittiv għal miżuri tal-Gvern fosthom dik li se tiswa 44 miljun euro fix-xahar għaliex il-Gvern se jħallas 800 euro fix-xahar paga ta' 60,000 ħaddiem li ntlaqtu ekonomikament ħażin mill-COVID-19. Qalet li kien tajjeb li f'dan il-pakkett ta' għajnuna ġew inklużi dawk li jaħdmu għal rashom. L-editorjal jispjega li d-dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross jinsab f'livell ta' 43% u riżultat ta' dawn il-miżuri fejn il-Gvern qed jerfa' piż kbir, id-dejn se jitla l-50%. Iżda it-Times tispjega b'mod ċar li dan id-dejn xorta huwa sostenibbli. It-Times faħret li l-imsieħba soċjali li wrew maturità meta qablu li jerfgħu parti mill-piż biex iżommu l-ħaddiema man-negozji. Bit-Times ittemm l-editorjal billi tirrimarka li l-Prim Ministru għadda l-aħjar messaġġ u qed juri tmexxija soda f'dan il-mument ta' sfida. Intant anke l-ġurnal L-Orizzont fisser dan il-ftehim bħala wieħed storiku. Fil-fema tal-Orizzont il-Gvern qed jagħmel sew li mhux se jieqaf biss ma' din l-aħħar għajnuna. Dan il-mument se jgħaddi u hemmhekk se jkun il-mument fejn l-ekonomija trid taqbad ir-ritmu saħaq l-editur tal-Orizzont. Il-ġurnal spjega kif kien anke importanti li l-unions tal-ħaddiema qablu flimkien fuq dan il-pakkett ta' miżuri favur anke l-interessi tal-ħaddiema u l-familji tagħhom. Intant l-editorjal tal-Independent tkellem ukoll kif dawn il-miżuri kienu pass fid-direzzjoni tajba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.